Wara din taraw dar residenzjali għal persuni b'diżabilità fil-komunità tas-Siġġiewi. Dar li nfetħet f'Ottubru tas-sena li għaddiet u li tilqa' fih dana 4 klijenti. Klijenti li jgħixu ħajja indipendenti u fejn meħtieġ jingħataw l-għajnuna permezz tan-nies tal-Aġenzija Support. Fid-dar laqgħuna wħud mir-residenti u l-istaff ta' Aġenzija Support li kienu qed iħejju l-pulpetti għall-ikla ta' filgħaxija. Sandi Sammuti, lider tad-dar, spjegatilna kif il-preparazzjoni tal-ikel hija waħda mill-attivitajiet li l-klijenti jgħinu fiha u ma jagħmlu faċendi oħra fid-dar biex kemm jista' jkun jgħixu indipendenti. Fil-fatt eżempju dal-għodu minn baqgħu hekk lesta l-ħwejjeġ u issa nistennew minn jiġi miċ-ċentru biex imbagħad jippostihom f'posthom. Kemm jista' jkun, ġifieri kulħadd ikollu t-task tiegħu biex kulħadd jipparteċipa skont l-abiltajiet tiegħu. Kull klijent għandu r-rutina tiegħu. Kull residenza hija differenti, għandna residenzi fejn min imur għax-xogħol, għandna il-maġġoranza jmorru ġo ċentri ta' matul il-jum, kun hemm min jibqa' ġo residenza jsiru outings fil-komunità. Wara nofsinhar eżempju anke min imur xogħol, eżempju jkollu xorta l-opportunità li joħroġ filgħaxija. Jinnaf marru shopping, jisir il-day-to-day activities pal kull dar oħra. Sandi li la snin taħdem f'dawn it-tip ta' residenzi spjegatilna li f'din id-dar ikun hemm preżenti żewġ assistenti matul il-jum u 2 oħra matul il-lejl li jagħtu attenzjoni individwali. Kif wara kollox huwa l-iskop ta' dawn id-djar żgħar fil-komunità. Fil-għodu ovvjament għandna klijenti li huma kapaċi nħassu waħedhom, jiġifieri ġast kemm inqajmuhom forsi u ntuhom il-ħin fiex jinħajtu jinħasslu biex imbagħad kulħadd jinżel u kulħadd jipprepara l-breakfast tiegħu. Min mill-klijenti jkollu bżonn l-assistenza tal-istaff jidħol biex jinħasslu biex ilesti. Il-persuni fir-residenzi jitqasmu skont l-abiltajiet tagħhom u l-kompatibilità u f'din id-dar sissa kollox sejjer ħarir. Sissa għadna kemm imuvjajna ġifieri għadhom ġodda jidhru li qegħdin kuntenti, imorru tajjeb flimkien u issa qegħdin fl-istadju li jsiru nafu naqra l-xulxin. Din hija waħda minn sensiela ta' djar moderni li l-Gvern qed jiftaħ għal persuni b'diżabilità fil-qalba tal-komunità madwar il-pajjiż.